Li sanagħmlu issa, li sanagħmel issa hija li qed nitkellmu fuq kunċent importanti ħafna, fundamentali ħafna għal kif jiġi determinat id-dħul tiegħek tal-pensjoni. Għax dan huwa l-akkumulazzjoni tal-kontribuzzjoni tiegħek. Mela, għaw sa nuri kif l-evoluzzjoni saret u kif inti l-lum tista' tiġi affettwat skont il-data ta' meta twelit. Qabel ir-riforma pre-2004, biex inti tikkwalifika għal pensjoni hemm minimu ta' snin li trid taħdem. Li huwa 10 snin. Jekk inti ġurament tħart fil-ħajja tax-xogħol, għamilt 5 snin taħdem, kellek lower wilt u ħriġ barra mid-dinja tax-xogħol u qatt ma tħart lura, int ma tista' tikkwalifika għax ma rħaqx l-10 snin. Anka ħdimt 9 snin, kien inti ħdimt 9 snin u tlaqt il-tlaqt. Tkun xi tkun ir-raġuni, inti min tista' tikkwalifika għal pensjoni kontributorja. Mela qabel ir-riforma inti trid tilħaq right biex tikkwalifika trid tilħaq 10 snin. Issa biex tuħu l-pensjoni, okay, biex tuħu l-pensjoni li int intitolat għaliha, trid taħdem il-perjodu tal-akkumulazzjoni jrid taħdem 30 sena. Hawnhekk tajjeb li nżommu f'moħħna li inti l-akkumulazzjoni tiegħek tista' tiġi minn żewġ binarji. Għandek il-kontribuzzjoni li tħallas fuq il-paga jekk int impjegat jew fuq id-dħul jekk int self-employed u għandek li huwa paid, mħallas, paid. U għandek dak li l-gvern jakkredita, kredit. Aw, da qed tiġġenera int, aw jista' jkun li f'ħajtek, all right, bejn meta bdejt taħdem għal 1865 dejjem qed nitkellmu qabel ir-riforma, jista' jkun li inti ddeċidejt li tmur tagħmel volontarjat. U s-sistema kif kienet u fuq dal-prinċipju għadha, inti ħadd 3 snin biex tmur tagħmel volontarjat. Għax dan huwa element li l-gvern jassoċja ma' valur importanti li inti jettejn l-soċjetà. Dawk it-tliet snin li mort taħdem, pala volontarjat, ġifieri m'intix qed tieħu dħul u għal daqstant m'intix qed tħallas kontribuzzjoni, mhux qed jagħmlulek void fl-istorja. Il-gvern jgħidlek isma' dawn it-tliet snin qiegħ ngħidu bejn 20 u 23. Dawn it-tliet snin sa jimli jomlok biex inti dawn jisom inti bqajt taħdem. Right? Mela dan it-tliet sena jista' jkun il-part il-maġġoranza kbira ġejja mill-paga u dħul. Però jista' jkun hemm void, li dak il-void il-gvern qed jirrikonoxxi qed tagħmlu għat-titjib tas-soċjetà jew tal-ekonomija li l-gvern jagħmilek tajjeb. Mela bejn dawn u dawn inti trid tilħaq it-tletin sena. Ir-riforma ta' 2004 qasmet imbagħad is-soċjetà f'żewġ kategoriji oħra. Dawk li twieldu bejn 1952 u 1961, il-ġargin li ntuża biex jiddefinixxi dar grupp kienu transitioning f'tranzazzjoni ġifieri, u kellek il-grupp li twielet fin-1962 il fuq. Li dana kienu sejħin switchers. Ġifieri bidlu minn sistema preżenti, mill-sistema l-antika u marru fuq sistema kompletament ġdida, switchers. U hawnhekk dan il-qsim kien ibbażat fuq il-fatt li dan il-grupp ta' persuni l-impatt ta' riforma mhux sa tkun ir-riforma kompleta, sa tkun iżjed favorevoli tranzazzjoni sa tkun iżjed favorevoli għax mhux qed jaqalbu kompletament fuq is-sistema totali. U għal daqstant il-kwalifika baqgħet 10 snin għal dar grupp, però il-perjodu li għandek bżonn biex tikkwalifika għad-dħul kollu tal-pensjoni li inti intitolat għalih żdied għal 35 sena.
Okay, kif tkellimna. Issa, però kien hemm differenza importanti. Għax għal dan il-grupp fir-riforma ta' 2004 daħlu credits ġodda. Daħal il-credit ta' child rearing li nitkellmu fuq iktar quddiem. Ġifieri apart il-kredit tal-volontarjat u kredit oħrajn li ssib, middaħħal kreditu ġdid. U kien hemm ammont ta' snin iddedikati għall-wilt u dak is-snin jiddublika ruħu jekk it-tifel jew tifla li għandek għandhom ċertu disabilità sevjera. Issa, mela, jekk nagħmlu hekk, ġifieri. Issa, min daħal fis-62, all right, dan il-perjodu tbiddel, ma baqax 10 snin iżjed, sar 12 sena. U dan il-perjodu żdied 5 snin oħra sar 40 sena. Dan jfisser mela biex inti kwalifika l-pensjoni, qed ikollok storja ta' akkumulazzjoni ta' kontribuzzjonijiet ta' 12 sena. U biex inti tilħaq idħul li intitolat għalih qed ikollok 40 sena ta' storja ta' kontribuzzjonijiet. Però tajjeb li importanti li wieħed jagħmel enfasi, dan it-12 sena issa jista' jkun magħmul 10 snin imħallsin u sentej credited. Mela, għandi eżempju, mela jekk inti single, qatt ma kellek tfal u m'għamilt xejn li jintitolak mill-credits, all right? Għandek tittilħaq dik it-12 sena. Fil-każ li m'għandekx entitlement tal-credits, dawk it-12 sena bil-fors qed ikunu paid, bil-fors. Però jekk inti żżewixt u għandek wilt, nista' nimla dawk is-sentej mill-kreditu tal-wilt. Alright, ġifieri dik it-12 sena mela hija tista' tilħaqha jew titħallashom jekk m'għandekx entitlement tal-kreditu, jew inkella li tikollok minimu 10 snin imħallsin u sentej li takkumulhom mill-kredits li jassoċjalek li inti intitolat għalihom. Waħda mir-rekomandazzjonijiet li ġiet proponuta lill-Gvern fit-2015. Okay. U l-gvern aċċetta kienet li huwa importanti ħafna biex is-sistema tal-pensjoni tkun sostenibbli li għandek bilanċ bejn il-ġenerazzjonijiet. Għalfejn? Mela jiena bdejt jekk infakkarkom billi ngħid li s-sistema tal-pensjoni tagħna hija spejżi go. Għadd ukoll li fil-verità sistema li nirreferu tal-pensjoni hija ħafna ikbar minn hekk, hija sistema ta' insurance. Li jfisser għax hija pay as you go, qed tipprovdi dak l-insurance, ir-riskju huwa maqsum fuq il-ġenerazzjonijiet. M'hemmx differenza bejn ġenerazzjoni oħra. Però kif nibdew nimxu l-quddiem qegħdin ngħixu iżjed, dik id-differenza tibda tinbena għalfejn. Diġà rajna minn dak il-bliedem li fil-1979 kien jgħix medja ta' longevity ta' 67 years. Right? Meta il-medja kienet tirtira ta' 61, ġifieri għandek 6 snin, u li din żdiedet għal 79 years. U l-longevity sa jkompli jiżdied, mela inti tħallas iżjed għax il-persuna tgħix iżjed, mela inti se jiżdied il-gap bejn il-ġenerazzjonijiet. U biex inżommu dak il-bilanċ saret rekomandazzjoni fejn dawk li twieldu fil-1969 il fuq, l-ammont ta' kontribuzzjonijiet li jridu jakkumulaw huwa 41 sena. U dan huwa mekkaniżmu li potenzjalment sa jiġi wkoll jista' jiġi wkoll kalibrat fil-futur biex iżommu biex is-sistema żomm dak il-bilanċ bejn ġenerazzjonijiet.